L-uffiċċju tal-Ombudsman se jinvestiga kif kuntrattur privat akkwista parti mill-bypass tal-Mellieħa biex jinkludi din iż-żona ġdida fl-iżvilupp tiegħu, deċiżjoni li kawża tagħha din il-bypass se tidjieq. L-investigazzjoni relatata ma' proġett massiġġ ta' 152 appartament tasal wara li l-membru parlamentari nazzjonalista u ex-sindku tal-Mellieħa Robert Kutajjar għajjem it-tħassib tiegħu dwar dik li sejjaħ bħala każ suspettuż ħafna. Il-pjani li tittieħed parti mill-bypass kienu saru magħrufa wara mistoqsija parlamentari mill-istess Kutajjar u li minna ħarġet biss ġustifikazzjoni min-naħa tal-gvern sakemm ir-rabja tar-residenti u dawk li jużaw il-bypass waslet biex il-gvern daq l-irtirata. Fil-fatt il-gvern ħabbar proġett biex tinħoloq service road mingħajr ma tidjieq il-bypass, iżda anke hawn għamet kritika li l-gvern se juża fondi pubbliċi biex jaqdi kuntrattur privat. Proġett li beda mingħajr ma ħarġu tenders iżda b'direct order lill-erba' kuntratturi. Fit-talba tiegħu għall-investigazzjoni mill-Ombudsman Robert Kutajjar itenni it-tħassib tar-residenti taż-żona ta' Mażrija għal bitħassib għal amministrazzjoni ħażina mill-awtoritajiet kompetenti. L-investigazzjoni mistennija tibda fil-jiem li ġejjin.